Zona ta' madwar 4,000 metru kwadru li għal snin twal kienet mitluqa u affettwata minn skart illegali issa inbidlet fi spazju ambjentali aċċessibbli għal pubbliku. Dan il-proġett li jinsab ħdejn ir-Riserva Naturali tas-Simar f'San Pawl il-Baħar ġie inawgurat fil-preżenza tal-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli u l-Ministru għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinżo-Azzopardi. B'dawn l-interventi komplew iżidu wkoll il-valur tal-istess riserva naturali li hemm fil-qrib u tagħmel parti minn Natura 2000. Ix-xogħol fuq il-pajsaġġ sar b'mod li jirrispetta il-valur ekoloġiku taż-żona. Dan kif tħawlu pjanti indiġeni u sistema sostenibbli għat-tisqija flimkien ma' mara magħmula minn materjal riċiklat u bins għal riċiklaġġ. Ġew installati wkoll panelli edukattivi dwar l-ambjent, l-abitat u l-ispeċi protetti biex dan l-ispazju iservi kemm għall-mistrieħ kif ukoll għall-edukazzjoni ambjentali. Il-Ministru Dalli qalet kif dan il-proġett u eżempju ċar ta' kif spazji mitluqa jistgħu jinbidlu f'żoni ta' valur ambjentali u soċjali. Minnaħa tiegħu il-Ministru Zrinżo-Azzopardi qal li dan l-investimenti juri b'mod ċar kif il-fondi Ewropej qed jintużaw biex jissaħħaħ l-ambjent naturali. Dan is-sit jintlaħaq minn aktar minn 700 resident li jgħixu 10 minuti mix il-bogħod.